Fil-Jum Internazzjonali għall-Ambjent tħabbar li 3 żoni ġodda ser ikunu qed jingħataw iktar protezzjoni billi jiffurmaw parti minn netwerk tal-Unjoni Ewropea Natura 2000. Is-siti ġodda li ser ikunu qed jiżdiedu mal-lista huma tal-Wej fil-limiti tal-Mosta, Ħassabtan fil-limiti ta' Birżebbuġa u Wied il-Mielaħ li jinsab fil-limiti tal-Arb Għawdex. Dawn is-siti issa nataw ukoll it-titlu ta' żoni speċjali ta' konservazzjoni ta' importanza internazzjonali u ser jiżdiedu mal-34 sit ieħor ta' Natura 2000 fuq l-art fil-Gżejjer Maltin li fil-preżent jammontaw għal 13% tal-art tal-Gżejjer Maltin. Wied il-Mielaħ ġie ddikjarat ukoll bħala żona ta' ħarsien speċjali filwaqt li Għadira s-Safra, sit li diġà jagħmel parti minn netwerk Natura 2000, ġie estiż sabiex jinkorpora fih aktar elementi ta' importanza ekoloġika. L-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA ħarġet ukoll ordni ta' konservazzjoni u protezzjoni fuq l-elementi ġeoloġiċi fiż-żona tal-Lanzun f'tal-Mensija limiti ta' San Ġwan. Din iż-żona hija rikonoxxuta llum bħala żona speċjali ta' importanza ġeoloġika u tindirizza strutturi magħrufin bħala dowline simili għal dik li tinsab fiż-żona magħrufa bħala l-Maqluba. Il-perit Michel Piccinino spjegat ir-raġunijiet għalfejn l-awtorità ħadet id-deċiżjoni li s-siti msemmija jsiru parti minn Natura 2000. Dawn is-siti jintgħażlu kif diġà spjegajt minħabba l-ispeċi u l-habitats li fihom. Aħna nafu llum il-ġurnata li biex ikollna kwalità ta' ħajja tajba, irid ikollna ambjent li huwa san. L-ambjent li huwa san iżommu l-ispeċi u l-biodiversità li nsibu. Iż-żona tal-Wej u Ħassabtan ġew magħżula minħabba l-preżenza ta' għadajjar tal-Maħelu fil-Blatt, ambjent naturali li huwa rari fil-Gżejjer Maltin. Dawn l-għadajjar iservu ta' ambjent naturali għal speċi rari bħal gamblu tal-elmu. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia qal li kull ċittadin jixraqlu aktar spazji għal rikreazzjoni u l-ġenerazzjonijiet futuri jeħtieġ inħallulhom siti naturali preservati. Il-biodiversità natura huma essenzjali li mhumiex biss xi ħaġa li sabiħ li jkollna. Nax minnhom jiddependi l-ikel illi nieklu, in-nifs illi nieħdu, l-arja li nieħdu, l-ekonomija tagħna kif ukoll is-saħħa tal-poplu Maltu għawċi kollu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.